tanta informazzjoni bejn il-gvern u l-oppożizzjoni. Tal-kmamar tal-aħbarijiet naqgħu nqum ir-reazzjoni. Għax jekk l-istat qed jiffinanzja l-kontenut nafu min jixtrieħu. Malta tagħna għajdli lala anka ruħek qiegħed bih. Min għandu fuqna qed ngħixu f'salna ta' dritt bil-flus ħadna li ridna sa is-sistema territ. Il-gvernijiet jitqaħbu mal-akbar entitajiet għalhekk nixtru l-art pubblika mingħand il-ħbieb tal-ħbieb. Aħna bil-qeda insegwu jadduna biz-żufjet mill-monopolju tagħhom jibqgħu idawru rulett. Aħna bil-qeda insegwu jadduna biz-żufjet mill-monopolju tagħhom jibqgħu idawru rulett. L-ebda spekulazzjoni l-fatti jirrenjaw kilba għal-ġustizzja nistennew u naraw. L-ebda spekulazzjoni l-fatti jirrenjaw kilba għal-ġustizzja nistennew u naraw. Bekko Malta tana dak tindifen taħt it-trab, traba taħt traba għajli xifdal minn dal-istat. Permessi meħruġin wieħed bħal pastrizzi alla ħares ma jkunux oppożizzjoni tal-graffiti. Zon il-feminizmu nix misoġonizmu sfrenat tax violenza protesta paċifika tal-arju bis-salvaġġ. Tmur tagħmel rapport lassa jgħidulek li jinsbalja toħroġ mill-bib il-barra għal-tudnijiet tal-imbara. Aħna bil-qeda insegwu jadduna biz-żufjet mill-monopolju tagħhom jibqgħu idawru rulett. Aħna bil-qeda insegwu jadduna biz-żufjet mill-monopolju tagħhom jibqgħu idawru rulett. L-ebda spekulazzjoni l-fatti jirrenjaw kilba għal-ġustizzja nistennew u naraw. L-ebda spekulazzjoni l-fatti jirrenjaw kilba għal-ġustizzja nistennew u naraw. Għalhekk għaxtun flamingo għal-flotta ħamiem għax biex jinbidel xi ħaġa rridu ninnaqdu flimkien. Għal-azzjoni diretta niddedikaw il-ħin naqbżu għall-inferjuri u għal-minnu miskin. Sama l-gbarati biju l-pajjiżna f'kuntratti u ċittadinanzi nafu li progressiv qegħdin narawhom l-avvanzi. Iżda l-moralità, l-etika u l-ġustizzja ġara minnhom bħalma ġara l-Defni Karwana